Is-sintassi hija waħda mill-komponenti ewlenin fl-istudju tal-lingwa. Għal din ir-rokna, it-tim tagħna ltaqa' mal-professur Albert Borch sabiex ifissrilna sewwa sew x'nifhmu b'din il-kelma. Bażikament, is-sintassi hija dak il-livell li fih nanalizzaw il-lingwa mhux fuq il-livell ta' kelma, kif pereżempju kelma tibdel il-forma tagħha minn singular għal plural, imma fuq il-livell ta' sentenza. Pereżempju, sentenza se nagħtu kmand, se nagħmlu stqarrija, se nsaqsu mistoqsija, x'differenzi hemm bejn dawn it-tipi differenti ta' sentenzi. Kif indommu flimkien kliem biex jifforma dawn is-sentenzi differenti. Importanti però illi fis-sintassi fl-istudju sintattiku mhix kwistjoni biss ta' kelma mibnija ma' kelma oħra, imma aħna ngħidulhom kostitwenti. Jiġifieri, sentenza minimament irid ikollha żewġ kostitwenti jew komponenti, is-suġġett u l-predikat. Issa, is-suġġett għandu l-istruttura tiegħu u l-predikat għandu l-istruttura tiegħu. Pereżempju, is-suġġett illi ġo fih dejjem se jkollna ngħidula frażi nominali, jista' jkollna biss nom propju. Pereżempju, Pietru u mbagħad il-predikat ħareġ kmieni. Imma jista' jkollu wkoll it-tifel ta' ħija ħareġ kmieni. Ġifieri flok dik il-kelma Pietru jiena għamilt frażi sħiħa it-tifel ta' ħija. Naturalment, il-lingwi kollha billi huwa l-bniedem illi ħoloqhom u jużhom għandhom ħafna elementi komuni. Imma hemm ukoll elementi li huma differenti minn xulxin. U anke fis-sintassi il-lingwi huma differenti u għandhom ukoll komponenti huma l-istess. Imma pereżempju għandna fis-sintassi Maltija karatteristika ngħidula it-topikalizzazzjoni illi hija karatteristika ħafna tal-Malti bħala lingwa semitika u anki lingwi semitiċi oħra, bħall-Arbi, eccetera. Flok sempliċement ikonna is-suġġett, pereżempju, Pietru mar id-dar, ikonna frażi oħra li nażluha biex nagħtuha prominenza aħna u nitkellmu, ġifieri inti bħala kelliem ikollok ċertu prioritajiet f'dak li jinteressak, f'dak li jikkonċernak, u meta nitkellmu aħna nirriflettu dawn il-prioritajiet preċiżament. Il-lingwa għandha il-vokabolarju. Diġà għandek naf 80,000, 100,000, iżjed 150,000 kelma f'lingwa sewwa, diġà dik hija riżorsa kbira, imma meta inti tqis illi daw il-kliem nista' npoġġihom f'combinations, f'kombinazzjonijiet. Infinità tiġi. Infinità, m'hemmx kelma oħra, ġifieri murot kemm hemm sentenzi fil-Malti. Tantu hekk illi kull jum aħna, kull speaker, ħafna mill-affarijiet li jgħid ikunu nstemaw fid-dinja kollha għall-ewwel darba. Tant hemm din il-kreattività, il-kreattività mhux fil-letteratura biss, kreattività qiegħda fil-ħalq tal-kelliem normali li jitkellem u jfisser ruħu skont il-ħtiġijiet tiegħu li dejjem jinbidlu. Fil-sinna nsibu diversi qwiel, twemminiet u tradizzjonijiet marbuta mat-temp. F'din ir-rokna, it-tim tagħna staqsa dwar żewġ aspetti marbuta miegħu: id-direzzjonijiet tal-irjieħ u tradizzjoni tal-irwiegel. Ftit ilu kont qiegħed barra fil-għaxija u fettilli ftakart inħares il fuq lejn is-sema. U nnotajt illi ma stajx nara kwiekeb. Tgħidu li għax kien imsaħħab mela. Ma kienx imsaħħab, kienet sema ċar, kważi ġurnata sajfija. Ir-raġuni li ma stajx nara kwiekeb hi għax aħna tant tfilna kollox bid-dawl artifiċjali li ntellaw lejn is-sema u biex naraw ta' madwarna,
illi qegħdin naraw madwarna imma mhux qed naraw xejn fuqna. Il-kwiekeb intilfu. Dari inti kont tista' toħroġ fil-bitħa għax ftit kienu jgħixu fi flattijiet. Jew għal-inqas titla' fuq il-bejt u kont tara fis-sajf speċjalment meta s-sema jkun ċar miljuni ta' kwiekeb. U mhux biss, imma n-nies kienu jafu dik it-tiżliġa griża li kienu jgħidula it-triq ta' Sant'Anna, kienu jafu li mi, u jekk issib xi ħadd moħħu aktar tajjeb, ikun jaf li hemm tiżliġa oħra li jgħidula t-trajja u taħta hemm kewba jgħidula id-dabran u s-sajjida kienu jafu li hemm kewba jgħidula l-kaw li kienet turik it-triq tan-nofsinhar, direzzjoni tar-riħ ġifieri sabiex tkun taf fejn hu nofsinhar, allura trid tkun taf fejn hu r-riħ għax illum fejn huma l-riħ għax l-rum nagħni waħna jekk issaqsi xi tgħidu puntali fejn hu l-vant. Da jibqa' ħareġ ċans, imma suppost għandha tkun ħafifa dik għax il-vant huwa minn fejn titla' x-xemx. U dari n-nies kien ikollhom idea fejn titla' x-xemx ma kinux mirduma bil-bini sewa li laqqas is-sema ma jaraw. Il-bniedem ilu ħafna jipprova jbassar it-temp għax kien importanti għalih sewa u nafu anki bl-irwiegel pereżempju huwa tentattiv biex nippruvaw imbassru it-temp is-sena d-dieħla fiex ikun ġej. Jiena nħobb ngħid li d-drawwa għandna niftakruha u anki nagħmluha, però mhux b'serjetà kbira sewa ma nistax illum inti twiegħed lin-nies li bl-irwiegel se tbassar dak li jkun ġej. Imma id-bassir tat-temp kien dari importanti ħafna nies. U l-qwiel juruk għax pereżempju meta ngħidu sema jew sħab dar il-fekruna, jew xita bil-qliel, jew rieħ fortuna. U kien hemm eżempju oħra bħal dawn ngħidu aħna l-beraq li dakkar isħab, pereżempju, u tagħmel ix-xita. Kollha tentattivi biex dak li jkun jipprova jifhem l-ajru sewwa. Aħna ngħidu llum it-tramuntana, il-vant, levante, il-punent, ponente u n-nofsinhar hija traduzzjoni preċiża tal-mezzoġorno, mezzoġorno nofsinhar, sewwa dak huma kollha bit-Taljan. Il-verità hi li aħna il-bażi tal-ilsim Malti mhijiex Taljana, mija Semitika u fuq din żgur li kellna ismijiet oħra sewwa li ma kinux Taljani, ma kienu Semitiċi. Aħna għandna r-raħal tal-Arb f'Għawdex. Dak ir-raħal tal-Arb għal kemm diffiċli biex titwemmen illum u l-iktar raħal fil-punent tal-Gżejjer Maltin. Għalhekk huwa l-Arb il-kelma qadima ta' qabel ma qalet il-kelma daħlet il-kelma punent fil-sim Malti l-Arb. L-oppost tal-Arb huwa x-xarq. Tgħidu di x'kelmi. Meta tgħid li xi ħaġa tixraq, tgħid kemm xerqet hemmhekk, mhux tixraq ġifieri teħla xi ħaġa fil-gerżuma, ma tixraq bħala xi ħaġa li sebħet. Tixraq ukoll għaliex ix-xemx fix-xarq titla' meta ix-xerraq, ix-xemx bħal is-sebbaħ, bħas-sebħ. Ix-xarq huwa kelma oħra bħal seb, mela tixraqlek jiġifieri bħal xi ħaġa li s-sebbaħ barra tajjeb. Hija prova oħra li xi darba konna nafu li l-punent li l-vant huwa x-xarq, mela l-Arb huwa l-punent, ix-xarq huwa l-vant, it-tramuntana kienet ix-xmiel u in-naħa t'isfel kienet il-qibla. Il-qibla wkoll għandha kelma hija interessanti, għax il-qibla tfisser direzzjoni bażikament fl-Arbi sewa, u l-qibla hija direzzjoni ta' fejn għandek tħares biex issalli lejn Mekka ħafna drabi. Imma insibuha reġistrata fil-kitba antika Maltija wkoll, mela ix-xarq, l-Arb, ix-xmiel u l-qibla. L-irwiegel jaħdmu hekk fit-13 ta' Diċembru nistgħu niftakru aħna xi hija festa pubblika f'Malta taqbad l-apes u kwarta u tara tagħti każ daqsxejn it-temp kif kien filgħodu, kif kien wara nofsinhar u kif kien filgħaxija. Ngħidu aħna jekk fit-13 ta' Diċembru filgħodu kien b'nazzi u nofsinhar is-saħħab u filgħaxija għamlet ix-xita, tgħid mela 13 ta' Diċembru jkorrispondi ma' Jannar tas-sena d-dieħla. U fil-bidu ta' Jannar se jagħmel il-bnazzi fin-nofs se jibda jissaħħab u jitgħajjeb l-ajru u x'aktarx illi lejn l-aħħar tibda tagħmel ix-xita. U tibqa' sejjerek li 14 jikkorrispondi ma' frar sakemm tasal fl-24 ta' Diċembru dak ikun jikkorrispondi ma' Diċembru tas-sena d-dieħla.
tal-ħadid huwa ktieb dwar lit soda ta' Gowler. Din ir-rokna se tlaqqana ma' Marija Borġ Cremona li faslet dan il-ktieb ħelu flimkien mal-Gowler Xavier Darmanin. Għażilt li nagħmel biografija għax nemmen li kulħadd għandu storja li jista' jirrakkonta u jista' jesprimi dak li jkun. Kulħadd għandu storja differenti, b'modi differenti, kulħadd għandu xi jitgħallem mill-istejjer ta' ħaddieħor. U naħseb il-biografija tiegħi hija assoċjat ovvjament mal-isports u aħna peress li jiena naħdem mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu f'dan il-qasam ukoll għax qiegħed bħala Sports Literacy Resources Leader, hemmint li jekk nagħmel biografija li tkun adattata wkoll biex jaqraw tfal għax dak l-iskop tiegħi biex il-daw it-tfal naspirhom ukoll illi fil-ħajja tagħhom ħajltaqgħu ma' diversi ostakli, però bid-determinazzjoni, brida tajba u b'dak kollu li tiltaqa' magħhom tista' xorta tilħaq il-ħolm tiegħek. U naħseb kienet okkażjoni tajba illi apparti l-kodba l-oħra u r-riżorsi li noħolqu bil-Malti li għandhom x'jaqsmu mal-isports jiena flimkien ma' sħabi bis-saħħa tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, naħseb kien il-moment ukoll li niddedika ktieb ukoll b'dak kollu li għamilt fil-karriera tiegħi, karriera li ovvjament waslitni għal dak kollu li kont noħlom fih meta kont żgħir. U naħseb hija xi ħaġa ta' sodisfazzjon li għalkemm għamilta għall-tfal biex jistgħu jaqrawha, però nemmen illi kull min ħajaqraha din il-biografija li ovvjament hemm ħafna iktar forsi xi affarijiet li jiena nista' ngħid, però qed l-affarijiet li huma neċessarji biżżejjed lil dak li jkun ukoll nista' naspirah biex il-ħolm tiegħu jista' jwettqu wkoll f'realtà. Bħalissa din noħolqu aktar xogħlijiet għax nemmnu li hawn bżonn kbir u għawaġġ kbir għal riżorsi bil-Malti dwar l-isport, speċjalment dwar il-futbol. Tqajna ma' ħafna tfal li jħobbu l-futbol u għalhekk u parti minn xogħolna wkoll li noħolqu riżorsi bil-Malti stejjer dwar il-futbol għat-tfal Maltin. Rrid nagħmel xi ħaġa differenti, ridna nagħmlu xi ħaġa differenti u peress li l-iktar ukoll rid norqod anke l-itfal, rid nagħmlu forma ta' scrapbook fejn jiena jkun hemm ħafna mill-cuttings, ritratti, tpinġijiet tiegħi ta' meta kont żgħir biex bekk jolqot il dak li jkun mhux biss tara dik il-ħafna kitba u anke forsi dak li jkun li ma jħobbx jaqra daqshekk. Bl-istamp li jkun ra jkun ġamel kuraġġ biex b'dak li qed jara wkoll jieħu iktar informazzjoni permezz tal-kitba. U naħseb nħossni sodisfatt ukoll bil-finishing, kif il-ktieb ġi ukoll fl-aħħar maqut u naħseb nemmen illi għandu jintoġob ukoll għal kull udjenza għax huwa ktieb b'differenzi, autobiografija ma b'mod differenti mill-soltu forsi li naraw għax kif ġa rimarkajt huwa magħmul bħala scrapbook. Il-ktieb huwa mirat tal-tfal li huma fir-raba' u fil-5 sena tal-iskejjel primarji għaliex naħdmu l-aktar ma' dawk l-etajiet aħna u xaqna noħolqu aktar riżorsi bil-Malti li huma anke dwar il-futbol għal tfal ta' dawn l-etajiet. Domt madwar 13 sena nilab man-nazzjonal. Waqaft meta kelli 28 sena. Stajt labt aktar żmien u rbaħt aktar onuri u titli, imma aktar importanti minn hekk, irbaħt ir-rispett ta' sħabi, il-plejers, coaches u nies oħra involuti fix-xena tal-futbol lokali. Nemmen ħafna fir-rispett, għalija huwa valur fundamentali li għadni noss għall-ġurnata u nipprova ngħaddih kemm l-itfal tiegħi kif ukoll l-itfal li nħarreġ fil-logħba tal-futbol u fil-programm bil-qari u l-kitba niskorja tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Fost il-vuċijiet żgħażagħ li qed iħallu t-timbru tagħhom bil-sinna, nistgħu nsemmu lil Cher Camilleri li fost l-oħrajn tatna l-kanzunetta Nibni u nħott. Cher qasmet xi ħsibiet magħna dwar il-kitba tal-lirika.
Bħala proċess ta' kitba normalment nara sewa x'inkun qed inħoss u x'nixtieq nesprimi u x'nixtieq noħroġ mid-diska, nieħu ftit noti, ġieli nara anke djarji antiki u nara x'inkun ktibt. Però għavolja nħobb ħafna lingwa Maltija u nħoggos nitgħallem affarijiet ġodda, nħoggos li tkun kliem li nista' nitkellem. Normalment nista' nuża waqt li qed inkellem xi ħadd pereżempju. Mela nibni u nħodd diska li ktibt fi żmien ansjuż fajti fej jisni għajiet nżomm li l-nifsi l-ura u deċidejt li nħu naqra iktar passi l-qoddim biex nagħmel iktar kuraġġ u nkun iktar fil-moment preżenti u ngawdi iktar l-affarijiet li kienu għaddejjin madwari. Li motivani biex nikteb id-diska kienet il-mużika nifissa li kienet xi ħaġa li vera xtaqt nagħmel li hija l-ħolma tiegħi u bdejt nara li qed inżomm wisq lil nnifsi lura, nibża nibgħat id-diski tiegħi lil xi ħadd u ħassejt li minn hemm jisu beda kollox li ddejjaqt ma mmurx wara l-ħolm tiegħi ħabba biża ta' x'jista' jiġri. Nħoss li diska ntlaqet pjuttost tajjeb, kien hemm nies qabli li wittew it-triq diġà l-mużika Maltija bħal Brikkuni u Brodu. U nħoss li ntlaqet pjuttost tajjeb anke minn nies barranin li għavolja ma jifhmux il-lingwa u ġbithom ħafna l-lingwa Maltija kantata, nħoss li pjuttost lingwa poetika u tinstema tajba kantata. Nemmen li hawn ħafna aktar lok għal mużika Maltija u Malta bil-fatt qed nieħu gost li bħalissa wisa mewġa ta' mużika Maltija ġejja anke minn artisti li qabel kienu jikbu bl-Ingliż biss. Ġifieri naħseb li dik hija xi ħaġa vera pożittiva u nemmen li hawn ħafna aktar fejn inkomplu nikbru fiha l-ħaġa. Sali jmiss qed naħdem ma' Jimmy u John Bartolo tal-Ultra Low Label u ħanoħorġu album sħiħ ġifieri kollha b'mużika Maltija. Bażikament l-album ħajkun jikkonsisti mużika simili ta' diska li diġà ħriġt, però iktar temi ta' mħabba, ansjetà wkoll u l-ħajja in ġenerali, inspirat mill-ħajja in ġenerali. Bosta kittieba jiktbu l-istejjer u l-poeżiji, u xi kittieba imbagħad jiktbu dwar il-kitba. Fir-rokna li jmiss se niltaqgħu ma' Dr. Josette Attard li se taqsam magħna xi riflessjonijiet dwar l-estetika letterarja. L-estetika l-ewwel nett hija il-mod ta' kif tħares lejn xogħol artistiku b'mod ġenerali. Issa il-mod filosofiku li tħares lejn ix-xogħol artistiku, però letterarja huwa il-mod filosofiku kif tħares lejn xogħol letterarju. Pereżempju, il-valuri ta' xogħol ta' romanz, il-valuri letterari li jagħmluh propju letterarju, ġifieri x'inhu dak li jagħmlu letterarju. Jew inkella nistgħu nieħdu x'inhu dak li jagħti l-ħajja lil karattri fir-romanz. Huma l-emozzjonijiet, huma d-deskrizzjonijiet, huma il-perċezzjoni tagħna ta' karattri, ta' dawk il-karattri differenti li huma ppreżentati fir-romanz. Il-karattri fir-romanz nafu li huma fittizji, pereżempju. Allura aħna nqisuhom bħala karattri fittizji u nifqu hemm jew indaħluhom fid-dinja reali tagħna. Jew inkella aħna nidħlu fid-dinja fittizja tagħhom. Dawn huma kollha
Aspetti estetiċi li huma diskutibbli ħafna llum il-ġurnata, speċjalment barra minn Malta, jiddiskutu ħafna dawn il-punti estetiċi. Dejjem trid tara x'inhu dak li jagħmel xogħol letterarju sabiħ, is-sabiħ tiegħu għalhekk l-estetika, meta ngħidu xogħol estetiku, l-aspett tas-sabiħ fix-xogħol letterarju fih innifsu. L-istorja tal-estetika letterarja Maltija bdiet meta fis-seklu 19 bdew isiru konxi iktar tal-aspett filosofiku tal-letteratura. Fil-fatt estatista l-ingredienti importanti tiegħu huma l-filosofija u l-kitba letterarja u esponenti ewlenin fis-seklu 19 tal Malta huma Gian Anton Vassallo u Nicola Zammit. Kien hemm oħrajn li kitbu xi ħaġa żgħira wkoll inqas, imma Gian Anton Vassallo u Nicola Zammit kitbu ħafna iktar. Hemmhekk bdiet qisha formalment il-kitba tal-estetika letterarja Maltija. Però qabel jiena fil-pubblikazzjonijiet li għandi dwar l-estetika għandi 3 pubblikazzjonijiet. Fil-fatt waħed minnhom huwa jekk jismu l-istorja tal-estetika letterarja Maltija. Jiena provajt immur iktar lura u qabel kien hemm xi ħiel, kien hemm pereżempju l-Konti Ċantar fid-daħla ma kellux l-idea li jikteb xi ħaġa estetika dan, imma kiteb Koronella l-Madonna dan u fid-daħla tagħha insibu xi ħiel żgħir dwar l-estetika, il-lingwa estetika fil-poeżija. L-istess pereżempju nieħdu l-leksikon ta' Michelangelo Vassalli qabel ukoll is-seklu 19. Fil-bidu fid-daħla tal-leksikon jikteb paragrafu, Minister Asbar paragrafu żgħir dwar il-lingwa poetika. U hemmhekk għandna l-ewwel ħiel tal-kitbiet estetiċi. Ftit xhur ilu ippubblikajt ktieb li huwa antoloġija ta' studji dwar l-estetika, huma studji li bil-Malti, bil-Ingliż u għandi studju ieħor bit-Taljan. Biċċiet minnhom illimitajthom għal kittieba Maltin, però tal-Ingliż ħriġt il-barra ma bqajtx marbuta fil-isfond Malti, imma ħadthom iktar mill-aspett letterarju filosofiku. Fih ġbart ċerti studji li kont tajt f'konferenzi diversi għalhekk b'lingwi diversi wkoll. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.